World Web War I huwa b'dan il-mod li wħud qegħdin jiddeskrivu dak li qed jiġri bħalissa fl-Eġittu. Din hija referenza għal kunċett ta' cyber warfare. Min-ismu stess jgħidlek li huwa l-gwerra fuq l-internet. Sa ftit ta' żmien ilu konna naħsbu li cyber warfare kienet issir bejn pajjiżi, jiġifieri bejn Ċina u l-Amerika pereżempju, jużaw l-internet sabiex jidħlu u jitelfu fl-istrutturi tas-segurità ta' pajjiż jew jeksbu informazzjoni. Iżda bl-iżviluppi fit-teknoloġija u l-inġieba fuq l-internet qegħdin naraw anke ċ-ċittadini jikkonfrontaw il-gvernijiet bħalma qed jiġri fl-Eġittu. Qed jużaw għodda ta' ċibernetika sabiex jattakkaw il-gvern stess billi ħekjaw il-siti tal-gvern bħalma il-Facebook ħapost il-pamphlets u l-gazzett. Issa bħalma qabel kont attakka l-bini tal-gvern tfallu il-bomba Molotov. Da żmien sirna nagħmlu l-attakki ta' ċibernetika. Il-gvern ta' Mubarak għamel l-ewwel mossa meta qata l-internet għaliex ma rnexxilux iwaqqaf il-Facebook u Twitter. Iżda l-Eġizzjani daru mas-sistema. Riċevew għajnuna minn pajjiżi oħra li provdewlhom metodi biex ikunu fuq l-internet mingħajr ma l-gvern ikun jaf min huma u fejn qegħdin. Iżda l-ikbar suċċess tal-poplu tal-internet, in-netizens fuq iċ-ċensura ta' Mubarak kienet din. Peress li l-nifissi fl-Eġittu baqgħu jaħdmu, Google u Twitter inaqdu flimkien u offrew servizz li bih l-Eġizzjani setgħu iċċemplu mill-linja fissa u dak li jgħidu bil-fom jiġi mibdul f'messaġġi fuq Twitter. Minħa l-oħra interessanti iżda li kienet kumpanija bbażata fl-Amerika wkoll li tagħti t-teknoloġija taċ-ċensura lill-Gvern Eġizzjan. Sa issa bħalma qed jiġri fit-toroq ukoll battalji ntrebħu mill-poplu u oħrajn mill-Gvern. Min finalment ser jirbaħ il-gwerra tibqa' biss mistoqsija.